U diżgħat il-film ġewwa? La. Min iktar dawn l-affarijiet.
Sejri ngħidu flimkien il-kredu, jiena nemmen Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla, min issem il-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Min isser mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Iżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Eben li 𝐒𝐗𝐬𝐬𝐣𝐴 weġġa flimkien mal-Missier u mal-Eben u li tkellem fom il-profeti fil-Knisja waħda Qaddisa Kattolika Apostolika nisqar mamulija waħda għal maghfira tad-duluri. Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Apostlu missierna San Pawl itlob għalina. Kif wasalna fit-tmiem ta' dina il-Purċissjoni, kienet ilha massiera daw l-aħħar kif qalu li 6 snin jew 7 snin. Ringrazzjakom tal-preżenza tagħkom, grazzi wkoll lis-Soċjetà Mużikali San Pawl illi ġib l-isem proprju tiegħu, grazzi tas-servizz tagħkom, grazzi lill-Kumitat tal-Festa, grazzi wkoll lill-fratelli li ħadu sehem fil-Purċissjoni, grazzi wkoll lill-membri tal-Korp tal-Pulizija kif ukoll dawk illi matul din il-ġimgħa taw lajnuna sabiex inkunu nistgħu norganizzaw dina il-festa. U se nsemmi l-ħaddik ra żgur ninsa lil xi ħadd. Grazzi però lil kulħadd tal-partiċipazzjoni tagħkom. Nistedinkom però għal għada. Għada ħajkonna fostna waslet dal-lejl ir-relikwja ta' San Franġisk. Hija ngħidu dell-okkażjoni, dell-opportunità propju fil-festa tal-Apostol Missierna illi se jkollna din ir-relikwja. Ħadkun hawn minn għada fil-għaxija fil-5:30 sal-għada fjum San Pawl illi nagħlqu biċ-ċelebrazzjoni fil-qudiesa tal-5 u mbagħad ħajkollna ċelebrazzjoni fis-7:30 ta' fil-għaxija u hekk tirritorna mbagħad fi knejjes oħra madwar il-kunventi tagħna u fid-dijoċesi wkoll. Mill-ġdid, grazzi ħafna.
Bl-Ingliż.